Il-230 tifel u adolescenti li jattendu n-nursery tal-klab tal-futbol tal-Fgura qed jitħarġu u jitalmu ferm iżjed minn dak li għandu x'jaqsam mal-logħba tal-ballun. Dan kif l-amministrazzjoni tal-klab temmen bisħieħ li għandha tiżra ċertu valuri fit-tfal sa minn xkunithom. Il-President tal-klab Larkin Bonici spjega li dan isir b'numru ta' attivitajiet soċjali u edukattivi tul l-istaġun u għall-ewwel darba din is-sena dwarhom se jsir rapport imsejjaħ Social Impact Report. Rapport li se jelenka l-attivitajiet kollha li saru lokali u internazzjonali tul l-aħħar staġun u li jinkludu wkoll starriċ mal-ġenituri li jirriżulta li l-maġġoranza tagħhom huma sodisfatti bis-servizzi li joffri l-klab kemm sportivi u lilin. Mela, apparti training u taħriġ ta' futbol ta' ċertu livell, nagħmlu wkoll diversi attivitajiet soċjali u edukattivi fosthom l-after school program fejn it-tfal wara l-iskola jiġu jiklu flimkien, jagħmlu l-homework flimkien taħt is-supervizjoni ta' edukatur professjonali u wara jitilgħu fil-ground warajna u jagħmlu taħriġ ta' rutina tagħhom. Attivitajiet li l-mod li bih jiġu pjanati jagħmel l-edukazzjoni attraenti għal xejknin li filwaqt li għataw aktar ħin flimkien ma' sħabhom jitalmu jkunu tolleranti għall-idea ta' xulxin. L-eċitament għal dawn l-attivitajiet kien jidher fajnejn it-tfal li ltqajna magħhom fuqet mis-sibtijiet sajfin li matulhom qed issir is-summer school. Wara t-taħriġ sportiv dawn jitqasmu fi gruppi żgħar biex min jieħu l-kolazzjon u min ipinġi u jkun kreattiv bl-IT. Kien hemm ukoll dawk li qasmu ma' sħabhom xkod baqraw fil-jiem li għaddew. Catch me if you can. Rajtu? Rajtu. Is-ktieb jgħat l-ispazju u jgħat ta' space. Għad nilab futbol, jew nixxutija. Nilab il-lob tal-futbol. Fu kollox, kif spjega l-President tal-klab, dan kollu jsir biex fil-waqt li jitħarġu plejers professjonali tal-futbol għal-futur jikbru b'valuri soċjali li jrawmu lill-irġiel tagħda. Nemmnu li għandna wkoll obbligi soċjali fil-komunità li qed naħdmu fiha u għaldaqstant rridu nagħmlu l-input tagħna biex għada bidada jkollna rġiel maturi fis-soċjetà u fil-komunità tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.